Is-sostenibilità qiegħda f'qalbhom u fil-prodott tagħhom. Hekk saħaq magħna Edinburgh Merċieqa, fundatur ta' Filacorp, l-unika kumpanija Maltija li tagħmel il-filament għall-istampar ta' oġġetti 3D. Din il-kumpanija li bdiet fl-2023 tispeċjalizza wkoll f'materjal sostenibbli, ta' teknoloġija għolja u riċiklat. Bħalissa, din il-kumpanija tħaddem 4 persuni. Ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet, Borg Merċieqa spjegalna l-irwol li għandha l-kumpanija għal din l-industrija emerġenti li diġà qiegħda taqbad sew fostna l-koll. Filacorp li tagħmel 3D printing filament magħmul minn plastik riċiklat 100%. Bażikament aħna l-skop tagħna u li naqbdu l-prodott minn barra li jkun riċiklat, plastik riċiklat bil-lest, jiġi għandna, aħna naħdmuh, nadduh minn ġol magna nistara warajna u namlu l-finished product għaw Malta stess fejn mbagħad jinbih Malta għal klijenti differenti u mbagħad nesportaw ukoll barra minn Malta. Fil-fatt, Borg Merċieqa saħaq li minkejja li l-akbar klijent tagħhom hi Malta stess, pajjiżi oħrajn minn madwar l-Ewropa qegħdin ifittxu wkoll il-prodott tagħhom. Sa barra minn Malta bdejna bil-mod nesportaw Spanja kif ukoll Portugal ukoll qed nesportaw issa ħanibdew nesportaw l-Italja u l-Rumanija f'kontekst li ħanalqu hopefully later on this year. Magħna spjega li għandhom partnership l-Italja fejn hemmhekk jinġabar il-plastik mill-baħar u materjal ieħor post-industrijali biex f'Malta dan jitnaddaf u jkun jista' jerġa' jintuża. Kien hawn fejn spjegalna d-differenza fit-tip tal-plastik li jużaw. Mela wieħed minnhom huwa PLA, polylactic acid, li bażikament hija l-iktar filament komuni fit-3D printing industry. Bażikament dan huwa magħmul minn plastic cups li jintużaw għal parties biex niftehmu jew food packaging jew film. Bażikament dawn li jiġu riċiklati għal PLA u l-PLA tagħna 100% magħmul minnhom. Mbagħad li għandna PETG li għadna kif lanċajnih illum. Bażikament il-PETG li hu magħmul minn 50% recycled bottles li huma li jiġbru mill-baħar u il-50% l-oħra huwa virgin PETG ġasta xu innifsu ma jistax jiġi riċiklat. Fl-aħħar nett, u spjega magħna li l-qudiem qed jaraw li l-kumpanija ddaħħal aktar prodotti riċiklati li jistgħu jintużaw 3D printing bil-mira li jkunu aktar sostenibbli fil-prodott tagħhom.